Iż-żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Bernard Grech, ġabar 50,000 euro f'donazzjonijiet minant in-nies. Grech mar jitlob il-flus lin-nies biex ikun jista' jagħmel il-kampanja għall-Kap tal-Partit Nazzjonalista. Fuq Facebook, Bernard Grech kiteb grazzi u wera s-sodisfazzjon li nġabru 50,000 euro. Nhar il-Ħamis, Grech ħabbar li qed jiġbor il-flus permezz ta' pjattaforma online. Il-massimu ta' kontribuzzjoni waħda li wieħed seta' jagħti ma setax taqbeż il-250 euro. Madankollu mal-ewwel bdew jidhru affarijiet tkun flinġenti fil-mod ta' kif jingħataw il-flus. Minkejja l-massimu ta' somma f'donazzjoni waħda, One News seta' jara kif wieħed minn dawk li jagħżel jagħti d-donazzjoni għamel donazzjoni ta' 1,000 euro, 750 euro, aktar mil-limitu stipulat. Il-kandidat għall-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ammetta u qal li jinsab perpless dwar l-aħħar aħbarijiet li ħarġu dwaru fejn kellu ma 62,000 euro fi ħlasijiet pendenti ma tat-taxxa u ma tal-VAT. Kienu it-Times, il-Molta Today u l-lum li rrappurtaw l-ewwel dwar kif fl-aħħar żmien Bernard Grech kellu kontijiet pendenti kemm tat-taxxa tad-dħul li jmorru lura saħansitra sa 9 snin ilu u anki ħlas tal-VAT sas-sena l-oħra. Konxu li dawk li bdew jersqu lejh bdew jiddubitaw minnu war li anki ma qalx kif ħallas aktar minn 60,000 euro fi ħlas tat-taxxa u VAT, Bernard Grech għamel fil-mas u għal jum ħasseb. Grech seta' jittella l-qorti li kieku ma wasalx għall-ftehim ta' pagamenti dwar il-kontijiet pendenti tat-taxxa u tal-VAT li akkumula matul is-snin. Sors rib il-kampanja ta' Bernard Grech u li huma informati sew dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu qalu lit-Times li Grech iddikjara dħul inqas milli verament daħħal, madankollu dan ir-rinġaħ wara. L-istess ġara dħul iddikjarat fl-2016, fl-2017 u fl-2019.